Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici ħabbar 7 deċiżjonijiet marbuta mal-iskejjel, istituzzjonijiet edukattivi u eżamijiet minħabba l-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna. War li l-Gvern kien diġà ħabbar li l-iskejjel kellhom jibqgħu magħluqin sa 17 ta' April, illum tħabbar li l-iskejjel u l-istituzzjonijiet edukattivi kollha se jibqgħu magħluqin sal-aħħar ta' Ġunju, jiġifieri sa tmiem is-sena skolastika li qegħdin fiha. B'mod awtomatiku kull min qiegħed fir-raba' sena tal-primarja se jitla' l-5 sena u kull min qiegħed fil-5 sena se jitla' għas-6 sena fl-istess klassi li qegħdin fiha. Fil-każ tal-istudenti kollha tas-6 sena tal-primarja se tittieħed il-marka tal-assessment li jfisser li l-eżamijiet tal-benchmark mhux se jsiru. Qiegħed nibgħat messaġġ lill-ġenituri li kienu jinkwetaw dwar uliedhom u bdew isaqsu ma x'ħajjiġri mill-benchmarks. Aħna qed ngħidu illi se tittieħed il-marka tal-assessment li hija xi ħaġa illi qabel ma ġara dan kollu kien hemm diskussjoni jekk għandu xi nagħti iktar peace l-assessment u x'inhu, però iddeċidejna u bilna li jkun iktar ġustu fair illi tittieħed il-marka tal-assessment. Fil-każ tal-istudenti li qegħdin Year 7, Year 8, Year 9 u Year 10 dawn se jitilgħu fis-sena li jmiss. Fejn jidħlu l-eżamijiet tas-sekk u tal-medsek, il-Ministru Owen Bonnici qal li hawnhekk ittieħdu deċiżjonijiet favur l-istudent fl-istess waqt li huma ġusti. Kull student li kien se jagħmel low levels se jingħata l-opportunità li jekk irid joqgħod għall-eżamijiet tas-sekk fis-sessjoni ta' Settembru. Dan kif low levels mhux se jsiru fis-sessjoni li tibda fit-23 ta' April. Minflok se jsir assessjar mill-medsek ibbażat fuq il-marki tal-eżamijiet tal-mock li saru fi frar billi fost oħrajn tara l-marki tal-istudenti u l-karti tal-eżamijiet ikkorreġuti. Il-medsek board lill-istudent se jtieħ ċertifikat ta' O level jekk laħaqx level 2 jew inkella level 3. U bekk l-istudenti jkollhom l-opportunità li jkomplu għaddejjin u jimxu l-qoddim fl-iskejjel post-sekondarji. L-eżamijiet tal-intermediates u l-A-levels ukoll mhux se jsiru fis-sessjoni li tibda fit-23 ta' April. Din is-sessjoni minflok se tiġi posposta għal Settembru ta' din is-sena. L-istudenti se jirċievu timetable bid-dettalji u l-ħinijiet kollha. Id-dritt għar-reset se jibqa' hemm u s-sessjonijiet se jsiru f'Diċembru. Student tal-A-level se jkollu dritt ta' reset f'Diċembru. Però dan mhux biżżejjed għaliex jekk inti student illi għamilt reset f'Diċembru ħajkun hemm id-domanda jekk is-sena tibda f'Ottubru. X'ħan nagħmel jien ħan nitlef sena? Ir-risposta hija le għax ħadna l-provvedimenti kollha biex l-istudenti xorta waħda jingħataw l-opportunità li jibdew l-università, l-MCAS jew kwalunkwe istituzzjoni oħra li jidrilhom fis-sena akademika li jmiss. Is-7 deċiżjoni li ttieħdet mill-Ministeru tal-Edukazzjoni hija dwar studenti li għaddejjin bl-istudji tagħhom fl-università u fl-MCAS fost oħrajn biex hawnhekk isiru l-arranġamenti meħtieġa ħalli jissuktaw bl-istudji tagħhom f'dawn l-istituzzjonijiet. It-tagħlim online se jibqa' dej u tfal huma mħeġġa biex jissuktaw bit-tagħlim tagħhom. Dwar Sas-Sajf, il-Ministru Bonnici qal li l-pjanijiet huma li tiftaħ f'Lulju, tant li din il-ġimgħa ħarġu l-applikazzjonijiet. Qal iżda li se jkun qed jafża jekk ikun hemm xi żviluppi. Intant il-Forum Żgħażagħ Laburisti laqa' deċiżjonijiet imħabbra mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u appella lill-istudenti biex jibqgħu jsegwu t-tagħlim li qed jingħata online filwaqt li jibqgħu ġewwa u jieħdu ħsieb saħħithom u saħħet il-familja tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.